Tnejn u 20 ta' Marzu, sam Benvenuto Scotivoli, religjus franġiskan, miet għal-ħabta tas-sena 1288. Twilet Ancona fis-seklu 13, ingħaqad mal-ordni franġiskan li allura kien fl-ewwel snin ta' twaqqif tiegħu. Studja l-liċi kanonika f'Bologna taħt Silvestru Gussolino, kanonku ta' Osmo. Fl-ewwel ta' Awwissu tas-sena 1263 ġie nominat kappillan pontificju u amministratur tad-djoċesi ta' Osimo. U fis-sena ta' wara ġie ikkonsagrat isqof. Magħruf għar-rettitudni tiegħu, fl-1267 il-Papa Clement IV inkarigah biex ikun il-gvernatur ta' Marka di Ancona. U f'din il-kariga wera il-kapaċità tiegħu bħala amministratur. F'dan iż-żmien u ordna saċerdot lill-Patri Agostinjan Nikola ta' Tolentino li sar tant magħruf għall-mirakli li wetta. Bniedem ta' fidi kbira u umiltà, kif ukoll ta' kultura kbira teoloġika. Benvenuto ħadem ħafna mal-qaddis ta' żmienu San Bonaventura fi żmien meta bdew jidru l-ewwel sinjali ta' qasma fil-familja kbira Franġiskana li nqasmu fit-tnej, l-osservanti jew spiritwali u l-konventwali. San Benvenuto Scotivoli kien riformatur kbir li nqdew bih diversi papiet imma fuq kollox kien ir-raj it-tajjeb li ġibet lejh l-imħabba kbira tal-merħla tiegħu. San Benvenuto miet fit-22 ta' Marzu tas-sena 1282 u kien midfun fil-Knisja Katedrali ta' Osimo fejn il-kleru u l-poplu malajr waqfulu monument. Seħħew ħafna grazzi u mirakli fuq il-qabar tiegħu u l-kult lejh insebuh diġà fl-1308. Benvenuto qatt ma ġi ikkanonizzat formalment imma ġi magħżul patrun tal-Belt ta' Osimo. San Benvenuto Scotivoli kien evangelizzatur kbir ta' żmienu li wassal it-tagħlim veru baqal ta' raj qaddis. Imma x'inhi l-evangelizzazzjoni? Li niltaqgħu aħna ma' Kristu u nillaqgħu lill-oħrajn ma' Kristu. Kważi 40 sena ilu fl-enċiklika Evangeli Nun Tiandi numru 22 il-Papa Pawlu VI kiteb hekk: ma tista' ssir l-ebda evangelizzazzjoni jekk l-isem, it-tagħlim, il-ħajja, il-wediet, is-saltna u l-misteru ta' Ġesù ta' Nazzaret li bent Alla ma jkunux imxandrin. Il-Papa Emeritu Benedittu XVI darba qal: huwa biss meta niltaqgħu ma' Alla l-ħaj fi Kristu li nsiru nafu il-ħajja x'inhi. Il-Papa San Grigor il-Kbir fil-prologu tat-tielet ktieb tar-regola pastorali miktuba għall-isqfijiet tal-Knisja fix-xogħol tagħhom tar-rajja tal-irwieħ jagħtina formola importanti ta' kif għandha ssir l-evangelizzazzjoni. Jikteb hekk: għalhekk kull għalliem sabiex jibni lil kulħadd bil-virtù waħda tal-karità għandu jmiss il-qlub ta' dawk li jisimgħuh b'tagħlim wieħed, dutrina waħda, imma mhux bl-istess eżortazzjoni. Kemm rajja qaddisa batinna l-mulej, kemm jibqa' jħenna lina biex forsi ma nintilfux, kemm jibatinna nies f'ħajjitna li jkunu bħal anġli viżibbli li bil-kliem u bl-emil tagħhom jiddireġuna biex ngħixu kif irid Alla minna. Minkejja t-taqlib u d-dlamijiet li dejjem ser jiċċirkundawna fid-dinja. Le, mhux kulħadd jitħassar u jinġar mal-kurrent tal-mod kif jgħix il-bniedem fil-maġġoranza tiegħu. Le, mhux kulħadd jaqbad it-triq il-wiesa li tagħti għat-telfien. Xi nies qalbina bit-talb li jagħtihom dak id-dawl tal-Ispirtu Santu
u dak il-erf li jiġi għand min jrid jgħix l-aqal tal-ġusti, jarfu jaqbdu t-triq id-dejqa li twassal għas-salvazzjoni. Mhux biss, dawn jiddedikaw ħajjithom, l-enerġija tagħhom u kull ma jkollhom għad-dispożizzjoni tagħhom biex jippruvaw juru t-triq id-dejqa li jidik l-inqas popolari lil ħutom il-bnedmin. Dan jagħmlu batta karità kbira u ġieli b'ħafna dbatija u oppożizzjoni anke minn dawk li suppost tistenna li ser jappoġġjawk. Kristu huwa r-raj it-tajjeb li taħajtu għan-naċċ tiegħu u oġbu qiegħed fil-Knisja tiegħu rajja qaddisa bħala eżempju tat-tiba u l-imħabba tiegħu. Ejjew nitolbuh jibqa' juri l-ħnina tiegħu magħna b'rajja bħalu. Huwa l-mulej innifsu li għadu jaqdu l-uffiċċju ta' raj spiritwali permezz ta' dawk li qiegħed f'ismu fuq il-merħla tiegħu. Ejjew nitolbuh biex iżommna dejjem fit-triq it-tajba taħt il-ħarsien tal-mexxejja tagħna. Bil-qaddisin tiegħu li f'idejhom jafda l-popli u jurina lilu n-nifsu bħala t-tabib tar-ruħu tal-ġisem. Ejjew nitolbuh biex ikompli fina bla qiegħda il-Ministeru tal-Ħajja u l-Qdusija. Huwa hu li jipprovdi bnedmin qaddisa biex jiraw il-merħla tiegħu bil-aqal u bl-imħabba. Ejjew nitolbuh biex ixerret id-doni tiegħu fuq ir-rajja spiritwali tagħna f'dawn il-gżejjer biex jarfu jqazzuna. Talba, o Alla, dawl u raj ta' dawk li jemnu, inti tibni l-Knisja tiegħek bid-don tal-Ispirtu u l-Ministeru tar-Rajja Qaddisa. Għatina nitolbuk li aħna u niċċelebraw bil-ferħ it-tifkira tal-Isqof San Benvenuto Scotivoli li nkunu xhieda tal-fidi li kien jgħallem bil-ħajja u bid-diskors u biex nimxu fuq it-triq li hu ħallilna bl-eżempju ta' ħajtu. Nitolbuk dan bi Kristu sidna. Amen.